Fis-17 ta' Ottubru San Injazju ta' Antjokja, isqof u martri ħal martirju għal ħabta tas-sena 107. San Injazju kien ikkonvertit aktarx mill-Apostlu San Ġwan u sar dixxiplu tiegħu. San Pietru ħatru isqof suċċessur tiegħu bħala t-tieni isqof ta' Antjokja, f'dik il-belt fejn l-insara ingħatalhom dan l-isem għall-ewwel darba. Dam isqof ta' dik is-sede għal madwar 40 sena sakemm kellu 62 sena meta l-Imperatur Trajanu anqal it-tielet persekuzzjoni u kkundannah għal mewt. Ħaduh ma' sess Ruma biex jiġi miftfuħ għal bl-iljuni. Fi triqtu lejn Ruma għadda mill-Asja Minuri Turkija u mill-Greċja. Fi Smirna, fost il-ħafna li marru jilqawh, kien hemm il-ħabib kbir tiegħu San Polikarpu li wara huwa wkoll miet martri. Minn kull fejn kien jgħaddi, l-insara kienu jmorru jilqawh bi ħġarhom u jitolbuh iberikhom. Sakemm wasal laħaq kiteb 7 ittri lil diversi knejjes, ittri mimlijin bil-erf u bit-tagħlim kbir fuq Kristu, fuq it-twaqqif tal-Knisja u fuq il-ħajja nisranija. U mar b'kuraġġ kbir jiltaqa' mal-martirju li kien hemm lest għalih. Fl-ittra li kiteb lir-Rumani qalilhom: jiena il-qamħ ta' Alla u se niġi misħuq minn snien l-annimali selvaġġi biex niġi maġun f'ħobbs safi. Dan il-kliem il-Knisja tużah fit-talba fuq l-offerti tal-qudiesa tiegħu. Huwa miet f'Ruma fl-20 ta' Diċembru tas-sena 107 meta tqatta b'ċejjeċ u ttiekel minn 2 iljuni fl-anfiteatru. Dan li ġej huwa qari mill-ittra lir-Rumani ta' San Injazju ta' Antjokja, isqof u martri. Jiena qiegħed nikteb lill-knejjes kollha u lil kollha qiegħed ngħidilhom li jien minn rajja risaq lejn il-mewt tal-Kristu. Jekk intom ma tfixklunix, għalhekk jien nitlobkom bl-ħrara kollha, turux miegħi tieba mhux floka, ħalluni nkun ikel għal bejjem salvaġġi, bihom inkun nista' nikseb l-Alla. Jiena qamħ ta' Kristu, is-snien tal-bejjem jitħnuni biex inkun ħobb safi ta' Kristu. Xejn ma swil il-ġid kollu tad-dinja u s-saltniet kollha tal-art, aktar jaqbilli mmut fi Kristu Ġesu milli naħkem satru fl-art. Jien lil dak li miet għalina il-koll infittex, jien lil dak li qam għalina mill-imwiet irrid, wasal żmien il-ħlas tiegħi, aħfruli ħuti, tfixklux it-twelid tiegħi għas-sema, tħallux mammuġ għad-dinja. Lil min hu hekk imxenna li jkun ma' Alla. Tatunix lid-dinja, tħajrunix bil-fruwat tagħha, ħalluni nkun xebħ ma' Kristu Alla tiegħi fil-passjoni tiegħu. Min għandu li Kristu fih jifhem x'irrid u jadirni għax naf x'qed idejjaqni. Il-prinċep ta' din id-dinja jrid jaħtafni taħt idejh biex jeqret fija rrieda li naqat ma' Alla. Fitxu mela li ħadd minnkom minn dawk li jkun hemm ma jgħinu f'xejn, iżda żommu miegħi biex tkunu żommu ma' Alla. Tħallux qalbkom tibqa' marbuta mad-dinja meta għandkom li Kristu f'fomkom. Tħallux lejra tbejjed f'qalbkom u jekk niġi fostkom nitlobkom taqbżu għalija, tatux widen għal kliemi, iżda għatu widen għal dak li qed nitlobkom issa. Niktbilkom issa. Qed niktbilkom meta għadni ħaj, iżda b'xewqa kbira li mmut. Kristu l-imħabba tiegħi issallab għalija u fija m'hemmx nar iħeġġeġ b'imħabba għad-dinja iżda biss ilma ħaj li bla qiegħda jgħidli ejja għand il-missier. Ma jħajjarnix aktar li kelli jgħaddi u lanqas iħajruni l-pjaċiri tad-dinja. Irrid niekol il-ħobbs ta' Alla, jiġifieri l-ġisem ta' Ġesu Kristu li sar bniedem minn nisel ta' David. Irrid nixrob id-demm tiegħu, jiġifieri l-imħabba li qatt ma tintemm. Ma rridx ngħix aktar bħal bqija tal-bnedmin u jekk intom triduh dan iseħħ, nitlobkom f'ġeħalla ħatkun din ir-rieda tagħkom biex intom ukoll tiksbu kull ma tixtiequ. Dan nitlobkom
Dawn iż-żewġ kelmiet li qed nikdbilkom emnuni. Ġesu Kristu stess jurikom li qed ngħid is-sewwa. Hu l-fom vera li bih il-missier jgħid is-sewwa. Jitolbu għalija biex nikseb dak li rrid. Qed nikdbilkom mhux skont ix-xewqat tal-ġisem imma skont il-fema ta' Alla. Jekk jien insofri il-martirju intom tkunu urejtuni maħabbitkom. Jekk ma nsofrix il-martirju intom tkuni urejtuni li għandkom mibeda għalija. It-tħassib kbir ta' Injazju kien għall-unità u l-ordni tal-Knisja. Imma akbar kienet ir-rida tiegħu li jsofri l-martirju għal Sidna Ġesu Kristu milli jasal jiġħdu. U ma ġibitx l-attenzjoni għal fuq minħabba dbatija iżda fuq l-imħabba ta' Alla li kienet sessaħħu fil-martirju. U kien jaf x'kien il-prezz tal-impenn tiegħu u ma ċaħax lil Kristu lanqas biex isalva il-ħajja tiegħu stess. U inti li kellek tiġi f'sitwazzjoni fejn tintalab tiċħat lil Kristu inkella tingħata il-martirju, x'kont tagħmel? Qawwija xejn l-imħabba tiegħek lejn Kristu hekk li tippreferi il-martirju miċ-ċaħda? Forsi qed neseġera? Jew forsi possibbli min jaf? L-aħjar hu li nkomplu nkabbru u nħeġġu il-fjamma ta' mħabbitna lejn Kristu li għażel il-martirju biex issalvana. Ħalli jekk tiġina l-opportunità li niksbu l-kuruna u l-glorja tal-martirju ma niċħduwiex mhux hekk? U kif nagħmlu dan? Billi nilqgħu il-martirji żgħar tal-ħajja tagħna ta' kuljum b'imħabba kbira għalih. Il-ħidma li konna naffaċċjaw kuljum, dbatijiet li konna ngħaddu minnhom. Billi nieħdu paċenzja b'xi nies li mhux faċli tħobbhom. U bil-kuntrarju u l-persekuzzjonijiet għax aħna nsara u qed nippruvaw ngħixu ta' nsara veri. Jekk inrawhem lil qalbi biex tilqa bil-ferħ dawn it-tip ta' martirji żgħar ta' kuljum, il-Malti jgħid bil-qatra l-qatra tintela l-ġarra quddiem il-mulej ma jiġux tal-istess falur daqs wieħed kbir. Għad ħsieb dwar dan ħaġa waħda ċerta. Min jiddeċidi li jħobb lil Alla b'dan il-mod, jirċievi minn għandu l-qawwa u l-grazzi kollha meħtieġa biex iwettaq dan u jikseb fiċ-ċert il-kuluna tal-glorja tas-sema. Il-Qaddisin kollha huma xhieda ta' dan. Talba mill-Liturġija tas-Sigħat. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inżejjent il-ġisem Qaddis tal-Knisja tiegħek bl-istqarrija tal-martri qaddisa. Atina li l-martirju glorjuż li qegħdin infakru llum ikun għalina ta' għajnuna qawwija kif kabbar għal dejjem fis-sema lil San Injazju ta' Antjokja. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.